Tajjeb, nagħtikom merħba qabel xejn, grazzi tal-li ġejtu, biex nkun sinċir magħkom, ħsibt li ħajkolli tużżana min-nies qudiemi u qed inħossni daqstant tassew onorat li qed nara dill-udjenza daqstant numeruża llejla. Qabel ma nibda żewġ affarijiet żgħar, dan is-suġġett jidhirli li jistħoqlu ktieb sħiħ. Ma nafx kemm ħajkun kapaċi nagħmel ġustizzja mas-suġġett fi ftit inqas minn siegħa. Ħaġa oħra żgħira hija peress li matul it-taħdita tiegħi ħansemmi ħafna personaġġi Ġermaniżi, Franċiżi, Spanjoli, daw kienu avventuriera, vjaġġaturi, skolari, lingwisti li b'xi mod jew ieħor interessaw ruħhom fil-Malti. Għaldaqstant uru daqsxejn simpatija jekk mhux dejjem nuża l-pronunzja preċiża ta' kull lingwa. Jien m'iniex poliglotta u naf kull lingwa kollha tal-Ewropa, imma ħad nipprova nagħmel mill-aħjar. Tajjeb, l-ewwel parti tat-taħdita tiegħi ħadd tkun tikkonċerna dwar l-istatus tal-Malti fi żmien l-Ordni. L-Ordni ta' San Ġwan ħal il-Malta minn idejn l-Imperatur Karlo V, kif kulħadd jaf, ta' Spanja fl-1530. Għalkemm tul id-dominju tagħhom de jure ġifieri teknikament Malta kellha tibqa' parti mis-Saltna ta' Sqallija, de facto effettivament imbagħad Malta nistgħu ngħidu li kienet stat sovran b'awtonomija kważi assoluta. Interessanti l-fatt li fl-1567 ir-re Filippu II ta' Spanja li kien jiġi it-tifel ta' Karlo V li tal-Malta l-Kavallieri, mela dan Filippu II fl-1567 abolixxa l-użu tal-arbi fit-territorji kollha tiegħu. Ftit wara li Malta ngħatat lill-Kavallieri. U allura ħanibda b'din id-dikjarazzjoni. X'kien ħajjiġri kieku mill-Malti, għax dak iż-żmien il-Malti kien għadu prattikament arbi. X'kien ħajjiġri mill-Malti kieku l-Kavallieri ma ħadux lil Malta, kieku Malta kienet għadha territorju Spanjol. Wieħed hawnhekk jista' jispekula li l-Malti seta' Osfor kieku ġara hekk. Kieku Malta kienet għadha tagħmel parti mill-Imperu Spanjol, inkluż Sqallija, kieku forsi jiena llum laqqas qed nitkellimkom bil-Malti. Din naħseb interessanti li kelli nibda biha. L-importanza tal-Kavallieri fl-istorja ta' pajjiżna hija enormi. U fit-taħdita qasira tiegħi żgur ma nistax kif qedtilkom nagħmel ġustizzja xierqa ma' din it-tema daqstant vasta. Il-Kavallieri kienu l-ewwel ħakkiema li kienu stazzjonati f'Artna stess. Altrimenti il-ħakkiema ta' qabilhom u anke ta' warahom kienu dejjem il-kummissarji il-ħakkiema kienu jibgħatu dejjem il-kummissarju tagħhom sabiex imexxu l-gżira f'isimhom. Imma hawnhekk kienet differenti. Il-Grammastru kellu s-sede tiegħu Malta. Kienu l-uniku ħakkiema l-qatt ħakkmuna li kellhom is-sede tagħhom stess hawnhekk. U skont kif jargumenta il-professur Joseph Brincat fil-ktieb tiegħu Maltese and Other Languages, l-Ordni bażikament refa' lil Malta mill-faqar u l-baħħ kulturali tal-Medjuevu u biddilha fi gżira mogħnija b'fortifikazzjonijiet, palazzi, knejjes, katedral, ftit il-bot minna, sptar, state of the art għal-żmien, Sagra Infermerija, teatru Manuel, u università wkoll. Li aktarx qatt ma kienu jsiru mingħajr il-ġid li ġabu magħhom minn barra. Bħala wliet in-nobli, il-Kavallieri ġabu magħhom kultura raffinata u sussegwentement issodisfaw il-gosti tagħhom hawnhekk. Fil-ħajja politika, kummerċjali u artistika twettqu żviluppi li birħithom gżiritna kellha taġġorna ruħha
ma' dak li kienet jiġri fl-aqwa bliet tal-Ewropa. Issa, l-istatus tal-Malti fi żmien l-ordni kif għedt. L-ilsien uffiċjali tal-ordni kif kulħadd jaf kien it-Taljan, speċifikament it-Taljan Toskan. Din il-lingwa kienet l-ilsien tal-qrati ċivili, tal-kanċillerija u tal-burokrazija kollha. Apparti minn hekk, it-Taljan kien l-ilsien kolt użat mill-Knisja, hawn qed nirreferi għal prelati, assisin, kjeriċi, mill-professjonisti, u qed nirreferi għan-nutara, l-avukati, l-alliema, t-tobba, u mill-klassijiet privileġġjati, inkluż in-nobiltà u l-borgezija. Daw kienu effettivament l-uniċi nies f'Malta li kienu litterati u li kellhom il-mezzi biex jedukaw ruhom b'aċċess għal kull xorta ta' jeddijiet. F'kelma waħda, it-Taljan kien l-ilsien tal-poter politiku. Kien l-ilsien tal-reliġjon, kien l-ilsien tal-ekonomija, tal-kummerċ. Għaldaqstant kien l-ilsien dinjituż li jaqdi il-funzjonijiet ta' lingwa għolja, formali u letterarja. Fil-lingwistika, lingwa ta' dan it-tip tissejjaħ l-arkolett, jiġifieri il-lingwa tal-prestiġju, il-lingwa dominanti. Mill-banda l-oħra, il-Malti. Il-Malti kien il-lingwa tal-poplu żgħir, mingħajr edukazzjoni, mingħajr mezzi u mingħajr seta'. Kien l-ilsien tal-bniedem tat-triq, tal-bniedem li jaqlaħħa u jikolha, kif ngħidu bil-Malti, tal-bniedem bla vuċi, imħolli aktarx fl-injoranza u fil-miżerja. Il-Malti għalhekk kien il-vernakular li jaqdi il-funzjonijiet ta' lingwa baxxa, bil-virgoletti, ta' lingwa informali, dik li fil-lingwistika tissejjaħ il-bażilett, jiġifieri il-lingwa mingħajr prestiġju. Il-Malti kien l-ilsien li jaqdi l-ħtiġijiet tal-komunikazzjoni ta' kuljum. Dik il-varjetà ta' lingwa li ftit li xejn tgawdi ġieħ fis-soċjetà. Aktarx għax titqies limitata jew raffa, primarjament mitkellma u rarament miktuba. Hawnhekk nixtieq nagħmel parentesi żgħira li xi ftit minn dawn l-idejat li qed naqsam magħkom bħalissa fuq da' suġġett nafhom lill-Professur Brinkat li huwa li kien it-tutur tiegħi fil-PhD u naħseb li għandi inti daqsxejn kreattu wkoll. Nivverifikaw dak li qed ngħidu b'testimonjanza diretta. Pereżempju, il-Franċiż Vicomte Jean-Marie Roland de Platière li ħareġ ktieb f'Pariġi fl-1776 afferma li f'Malta il-poplu komuni jaf jitkellem biss bl-idjoma lokali, imma l-klassijiet edukati jippreferu jitkellmu bit-Taljan. Il-barranin li jżuru l-pajjiż għalhekk, skont dal-Franċiż, qal li l-barranin li jżuru l-pajjiż jeħtieġu interpretu. Mela, biex nissimplifikaw, fi żmien l-ordni f'Malta kellna dik li fil-lingwistika tissejjaħ diglossja. Ħanispjegaw x'inhi għal forsi minn mhux familjari mat-terminu. It-terminu diglossja kien maħluq mill-lingwista Charles Ferguson li għamel differenza bejn il-varjetà għolja jew prestiġjuża bl-Ingliż high variety of language
u l-varjetà baxxa jew emarġinata tal-lingwa, il-low variety of language. Dan hu terminu li proprjament jirreferi għal każ meta komunità titkellem b'żewġ varjetajiet tal-istess lingwa. Pereżempju kieku napplikawha għallum di għandna disglossja ta' tip ieħor f'Malta bejn il-Malti standard, allura dak jiġi il-high variety u id-dialetti li jiġu il-low variety of language. Imma hawnhekk mhux qed nitkellem bejn żewġ varjetajiet tal-istess lingwa, hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq żewġ lingwi differenti, il-Malti u t-Taljan. Biss il-każ eventwalment ġie estiż għal komunitajiet li jitkellmu żewġ lingwi differenti bi status differenti. Mela f'Malta ta' żmien l-ordni kellna ċertament diglossja kellna tat-tieni tip, ġifieri diglossja bejn żewġ lingwi differenti, mhux kif għandna llum diglossja bejn varjetajiet tal-istess lingwa. Mela kellna diglossja bejn żewġ lingwi differenti mitħatta f'kuntesti differenti b'sett ta' konvenzjonijiet li jiddistinguhom drastikament minn xulxin dejjem abbażi ta' prestiġju. Il-keyword hawnhekk hija il-prestiġju. Għaldaqstant irridu nagħmlu differenza bejn diglossja u bilingwiżmu. Issa d-domanda hi mela diglossja żgur kien hawn. Id-domanda supplementari hija imma fil-perjodu tal-ordni kellna bilingwiżmu wkoll. Iva, kien hawn bilingwiżmu wkoll, imma kien ristrett ħafna. Preċiżament, pajjiż jitqies li hu bilingwi meta l-poplu minħabba raġunijiet storiċi, kulturali jew sempliċiment prattiċi ikun kapaċi jitħattet b'żewġ lingwi. F'Malta fi żmien l-ordni minoranza żgħira biss setgħet titqies strettament bilingwi. Għax ftit kienu dawk li kellhom ħakma effettiva fuq iż-żewġ lingwi, ċoe fuq il-Malti u fuq it-Taljan simultanjament. Il-professjonisti, il-membri tal-kleru u n-negozjanti Maltin kienu jużaw it-Taljan f'kuntest formali. Imma sintendi kienu jużaw il-vernakular, il-Malti, f'kuntesti familjari. Daw kienu verament bilingwi, imma nerġa' ngħid kienu f'minoranza assoluta. Il-maġġoranza tal-poplu Malti biss kien jitkellem monolingwi. Min naħa l-oħra, u naħseb din interessanti, kien hemm qatt sabiħ ta' kavallieri li minkejja li kienu stranġiera kienu jafu wkoll jitkellmu bil-Malti. Nafu każijiet ta' kavallieri li kienu jafu jitkellmu bil-Malti. Xi wħud minnhom tgħiduli ma kif? Xi wħud minnhom kienu jaslu f'pajjiżna meta jkunu għadhom tfal. Xi kavallieri kienu jiġu Malta meta kienu jkollhom 12, 13, 14 sena biex jagħmluha ta' paġġi. Speċi kien ikun it-training tagħhom bħala kadets qabel ma isiru kavallieri propja. Mela daw kienu jiġu żgħar meta jkunu għadhom tfal u jekk tiġi ta' tifel ikun faċli ħafna li taqbad il-lingwa. Ta' dik l-età kien ikun pjuttost faċli għalihom biex jitħaltu man-nies indiġeni għalina l-Maltin qed ngħid u jaqbdu l-lingwa tal-post. Nafu anke bi grammastri li kienu jafu jitkellmu bil-Malti. Kulħadd isemmi l-każ famuż ta' Hompex, bla dubju kien jaf bil-Malti, kif tafu kien l-aħħar grammastru tal-ordni f'Malta. Imma żgur li kien hemm oħrajn. Pereżempju biex nagħti eżempju wieħed, fl-1740 fuq is-sodda tal-mewt, il-grammastru Despuy talab ftit tabakk. Kienet imut fuq is-sodda tal-mewt talabhom ftit tabakk. U l-infermiera dewħ u saqsewh kif kienet iħossu. U l-grammastru wieġibhom miktuba di fid-dokumenti.
Hekk u hekk għallhom bil-Malti. Bil-Malti weġibhom, qed imut għallhom hekk u hekk. U ftit wara għala għajnejh. L-aħħar kliem tal-Gran Mastru kien bil-Malti. Aġus de Soldanis, fil-ktib famuż tiegħu Della Lingua Punica 1750, isemmi wkoll diversi kavallieri li kienu perfettament fluenti fil-Malti, fosthom il-famuż Fra Francesco de Chambray li bena il-fortizza ta' Għawdex. ċertament kien jaf il-Malti perfettament dak. Nafu biżgur. Għax għandna t-testimonjanza ta' De Soldanis. Kavallieri ieħor jissemma Fra Francesco de Sousa, ma rnexxilix nittraċċa xejn fuq. Chambray kulħadd jaf bih. Interessanti li ħanejdilkom, jissemma wkoll fuq kulħadd il-Balliju de Neveu, kavallier Franċiż ieħor, li fl-1776 huwa deskritt bħala l-uniku kavallier maħbub mill-Maltin. Il-kavallieri ma tantx kienu jinħabbu, ma tantx kellhom relazzjoni tajba mal-Maltin, ma dan kien forsi kienet jesaġġa daqsxejn, l-uniku kavallier għalhekk maħbub mill-Maltin. U tafu għaliex? Kien jaf il-Malti perfettament. Mhux tal-li kien jaf il-Malti, tal-li meta kien jiltaqa' ma' Malti, kien ikun kapaċi jgħidlu mill-liema żona ta' Malta ġie, ġifier kien jaf anke d-dialetti u jarafhom. Tant kien profiċjenti fl-ilsien Malti li kien kapaċi jaraf mill-liema naħa tal-gżira kien il-kelliem sempliċiment mill-aċċent li juża. Tal-għaġeb din il-biċċa informazzjoni, dak kien kavallier Franċiż. Tajjeb. It-tieni parti, il-kontroversja fuq in-nisel tal-ilsien Malti. Fis-sekli 16 u 17 niltaqgħu ma' ħafna studjużi, missjonarji, vjaġġaturi u avventuriera barranin li semmew l-ilsien Malti. U ippermettu li ħanati xi lista ta' xi nies. Xi wħud minnhom fosthom Quintinus, Munster, Viperano, Belfore, Derbelo u Capello sejħu l-Malti lingwa Afrikana. Daw, ħankun ċar magħkom, daw ħafna minnhom ma kinux lingwisti, kienu nies li vjaġġaturi u jibnu l-opinjoni tagħhom kien fuq impressjonijiet. Daw, il-ftit nies li semmejt, fid-djarji tagħhom jew fil-kitbiet li ħallew, jirreferu għal Malti bħala lingwa Afrikana. Hekk daqqelhom f'idnejhom. Oħrajn bħal Fazello, Balbi di Correggio, Teve, Visconti, Breithaupt, Coronelli, Dryden u Sanson da Beville sejħu lil Malti lingwa Moresca jew Saracena. Ġifieri indunaw bil-qrubija tal-lingwa Maltija mal-Arbi bil-fors. Nerġa' ngħid dawn kienu bbażati fuq impressjonijiet, mhux ma kinux studjużi u lingwisti dawn li qed insemmi, ħafna minnhom ma kinux almenu. Ma ninsewx li s-Saraċeni magħrufa bħala il-Mori kienu l-Arab tal-Afrika ta' fuq. U allura niftehmu meta ngħidu Moresca jew Saracena. Nies oħrajn bħal Leoni, Martin Kraus, Kieshel, Von Bretten, Daveti, Cluverius, Bochar, Kircher, Depper, Dumont, Lapor u Bryden, daw kollha ħallew xi ħaġa miktuba, sejħu il-Malti kif suppost, kif għandu jkun, lingwa Arbija. Daw laqtu il-lik ngħidu bil-Malti. Imma mbagħad kien hemm ukoll grupp ta' nies li sejħu l-Malti lingwa Feniċja, Kartaġiniża jew Punika. Fost daw irridu nsemmuhom ukoll kien hemm Tebaldi, De Rosso, Porcacchi, Mormol, Bosio, dak li kiteb l-istorja tal-Ordni, Magizer, Niederstedt, Venuti, Bryant, Borch, kien hemm mhux ħażin, Din l-idea li l-Malti
huwa l-fdal tal-lingwa Feniċja jew Kartaġiniża jew Punika, sewwa baqgħet karkar ħafna anke sa bidu tas-seklu 20 u jiddispeċini ngħid għadha tidher ukoll f'xi artikli fuq l-internet. Nispera li ħadd minnkom ma jiblaħħa. Il-Malti mill-Arbi ġew u din hija inkonfutabbli. Għaldaqstant jidher ċar li sa mill-bidu kien hawn konfużjoni kbira dwar in-nisel tal-Malti. Xi wħud kienu jsostnu, nerġa' ngħid b'mod żbaljat, li l-Malti u l-fdal tal-Puniku. Oħrajn insistew b'mod korrett li l-Malti ġej mill-Arbi Magrebin, mill-Arbi tal-Magreb tal-Afrika ta' fuq. Sa fejn nafu s'issa kien Quintinus fl-1563 li ħareġ l-ewwel darba bl-idea li l-Malti huwa imnissel mill-Puniku u ibbaża t-teorija tiegħu fuq il-fatt li l-Maltin kienu kapaċi jifhmu xi versi mid-dram ta' Plawtu. Dil kontroversja baqgħet għaddejja wkoll fis-seklu 18. Nieħdu pereżempju l-każ tal-Ġermaniż Johannes Heinrich Majus li fl-istudju tiegħu Specimen Lingua Punica ippubblikat fl-1718 taraw ir-ritratt tiegħu hemmhekk. Inkluda il-Paternoster, il-talba tal-missierna bil-Malti. Majus, inċidenttalment għandi ngħidilkom li qatt ma ġie Malta u qatt fuq dak li qallu l-informant tiegħu li kien Ġeżwita Malti, Riber de Gattis. Bażikament lill-Malti u dak li baqa' mill-ilsien Puniku qadim. Nerġa' ngħid, din kienet impressjoni żbaljata li ma baqgħet tkarkar ħafna. Din it-teorija, ċoħe it-teorija tal-nisel Puniku tal-Malti, ġiet miċħuda minn studjużi oħra, fosthom il-Konti Ċantar, li b'mod korrett kiteb li l-Malti ġej mill-Arbi f'nofs is-seklu 18. Kien hemm ukoll l-Iżvetiż Jakob Jonas Bjornstall u l-Franċiż Antoine Cour de Gebelin, taraw ir-ritratt tiegħu li korrettament qalu li l-Malti huwa ta' nisel Arbi. Fost il-Maltin, l-ewwel awtur li ħa l-ilsien matern b'ċerta serjetà kien l-istoriku, naħseb din hija prevedibbli, il-famuż Gianfrancesco Bela. Huwa saħaq fuq l-oriġini Arbija tal-Malti, Abela kien diġà korrett. Minkejja li ħafna nies fi żmienu kienu irawħu it-teorija żbaljata tal-oriġini Punika u Abela kien korrett meta kiteb li l-Malti huwa ta' oriġini Arbija. U mhux tal-liek, tal-li b'mod intelligenti kien diġà osserva Abela fid-deskrizzjoni di Malta li fil-Malti kien diġà beda dieħel ħafna kliem romanz, sqalli, kien diġà qed jitħallat. Abela inkluda 2 paġni u nofs, tgħidu li mhux ħafna, dwar l-ilsien Malti fid-deskrizzjoni di Malta tal-1647. U mbagħad fis-sena 1694 it-Taljan Anselmo Pajoli iddeskriva l-Malti bħala Arbi korrott, imħallat b'Taljan imgerfex. Ma tantx uża terminoloġija xjentifika wisq, imma ħan irrepetija iddeskriva l-Malti Arbi korrott, imħallat b'Taljan imgerfex. Għalkemm użax il-kliem ġust bil-kriterji lingwistiċi tal-lum, kien korrett fl-osservazzjoni tiegħu li l-Malti kien ilsien li xorob minn ejjun lingwistiċi differenti. Almenu kien korrett fl-osservazzjoni. Hawnhekk qegħdin naraw il-famuż Gianfrancesco Bela u l-ktib tiegħu Deskrizzjoni de Malta li semmejna diġà. Issa,
il-Malti fid-dokumenti tal-Inkwiżizzjoni Rumana. Hawnhekk naħseb għandna xi ftit osservazzjonijiet jidher li huma interessanti. L-Inkwiżizzjoni Rumana, magħrufa wkoll bħala is-Sant Uffizzju, kienet l-arma ewlenija tal-Knisja Kattolika intiża biex tikkumbatti it-talim żbaljat, virgoletti, tar-riforma protestanta. Fl-ambitu ta' dan il-programm, l-iskop tal-Inkwiżizzjoni għalhekk kien li tikkontrolla b'kull mod possibbli it-twemmin u l-kultura reliġjuża tal-insara skont kif eventwalment definiti fl-atti tal-Konċilju ta' Trentu 1545-1563. Il-makkinarju tal-kontrariforma kien jassess kontra kull sura ta' attività eretika, talim qarrieqi, apostesija, bigamija, qari ta' kotba projbiti, abbużi klerikali u sħarijiet. Daw kienu kollha taħt l-iskrutinju tal-Inkwiżizzjoni. L-Inkwiżizzjoni Rumana f'pajjiżna bdiet topera fl-1561, ftit qabel l-assedju l-kbir. Fir-reġistri tagħha xi kultant niltaqgħu ma' frażijiet, għajdut, talb u inkanteżmi bil-Malti li kienu jiġu rreġistrati mill-iskribi waqt il-proċessi. Daw qegħdin fl-arkivju tat-Tribunal l-imdina sawa ma kellix iċ-ċans nara d-dokumenti kollha għax hemm 1184 volum. Imma l-interessanti huwa li waqt li qed taqra l-ewwel nett il-kitbiet, il-proċessi bħalma għamlu fil-qra'at illum kienu jinkitbu kelma b'kelma mill-iskribi, kienu kollha mis-segretarju jikteb dak li qed jisma' bit-Taljan. Imma x'kien jiġri? Peress li kien hemm każijiet ta' talb, ta' inkanteżmi maġiċi, xi kultant anki ta' ħansemmu, l-iskriba ma kienx ikun jaf kif ħajja traduċija bit-Taljan u kien jikteb dak li jisma' bil-Malti. Skont kif jidillu, għax ovvjament dak iż-żmien ma kienx hemm kodifikazzjoni tal-alfabet. Fil-fatt xi ħut minnhom tinduna li huma bil-Malti ma jkun diffiċli ħafna biex tiddeċifrhom għax kulħadd kien jikteb skont l-idjosinkrasija tiegħu. Tajjeb, it-Tribunal kien jimxi fuq sistema, it-Tribunal tal-Inkwiżizzjoni s'intendi, kien jimxi fuq sistema ta' mistoqsija u tweġiba. Dawn kienu jiġu irreġistrati breqqa kbira minn notara jew mill-kanċellier jgħidulu jew mill-iskriba preżenti, imqabdin apposta mis-Sant Uffizzju. Xi wħud minnhom kienu Maltin li setgħu isegwu dak kollu li jintqal bil-vernakular, bil-Malti. Min jiexed bil-Malti, jagħti testimonjanza bil-Malti kien jitkellem, qedtilkom fil-bidu għedna ħafna Maltin, Malti biss kienu jitkellmu, bil-Malti biss kienu jafu. Xi wħud minnhom sewwa, oħrajn kienu Taljani, x'kien hemm skribi anke Taljani, u għalhekk kellhom joqogħdu fuq it-traduzzjoni spontanja ipprovduta mill-interpreti. Kien ikun hemm anke l-Inkwiżizzjoni kienet timpjega l-interpreti wkoll. Għax ovvjament l-Inkwiżitur ma kienx jaf il-lingwi kollha, kien ikun hemm nies minn kull broqat naħa tal-Mediterran. L-Inkwiżituri ma kienux jafu bil-Malti in the first place. Rrid ikollu l-interpretu bil-fors biex ikun jaf x'inhu ma jgħidu. Fl-1664, pereżempju, l-Inkwiżitur Galeazzo Marescotti esiġa li fost id-diriġenti tiegħu, sewwa l-enturaġġ tiegħu, ikun hemm interpretu tal-Malti. Is-Sant Uffizzju b'appoġġ għas-supplika tiegħu bagħad jgħidlu biex isib lil xi ħadd preferibbilment reliġjuż li jkun jaf tajjeb kemm bil-Malti kif ukoll bit-Taljan biex jgħinu waqt il-proċessi tat-Tribunal. Issa, mill-aspett lingwistiku, id-dokumenti tal-Inkwiżizzjoni
ngħid għalija jistgħu jkunu utli ħafna għax in-notara, speċjalment f'każijiet ta' ta' stqarrijiet eretiċi u ta' skonġuri, ġielu kitbu frażijiet, espressjonijiet sewwa u sa kultant anki sentenzi sħaħ bil-Malti. Issa meta tqis li qegħdin nitkellmu fuq perjodu fejn il-letteratura Maltija ma kienx teżisti l-letteratura Maltija, dawn għalina huma mitqlu deb għax huwa l-uniċi każijiet fejn għandna testimonjanza ta' Malti miktub. Okej, b'mod spontanju, imma huma minjera għalija huma minjera. Mela, nerġa' ngħid frażijiet, espressjonijiet u anke sentenzi sħaħ bil-Malti f'testi li altrimenti kif qedna kienu jinkitbu bit-Taljan li nerġa' ngħid kienet il-lingwa franka ta' dak iż-żmien. Hekk pereżempju, waħda mill-qodma neddin fl-1579, 1579, fil-bidu bikri tal-Ordni f'Malta, l-imħallef Dr. Melchior Kaljares u kwotat li qal fejn hemm bil-korsiv kif inhi miktuba eżatt fil-dokumenti tal-Inkwiżitur. Isfel hemm it-traduzzjoni tiegħi bil-Malti modern. Okay? Hemm miktub dis-sentenza, la tibżax hekk kif fixkilt lill-oħrajn infixkel lilek. 1579 dik is-sentenza bil-Malti. L-akbar numru ta' proċessi kellhom xaqsmu ħatitku daqsxejn nasepaw madda u d-diskors eretiku tal-Maltin. Fl-1677, pereżempju, ħanati ftit eżempji milli sibt, ftit eżempji ħanati, Aloisio Borg iddenunzja lil Antonio Attardo, soldat stazzjonat fit-Torri Garza Għawdex, għax semgħu jidaj u jiktiba in lingwaġġo paesano. Semgħu jidaj in lingwaġġo paesano, ġifieri semgħu jidaj bil-Malti. Il-proċeduri tat-tribunal juru li d-da fost il-Maltin kien vizzju mill-aktar diffuż. Jiena qrajt id-dokumenti kollha li kitbu l-inkwiżituri, ir-rapporti kollha li kitbu l-inkwiżituri qabel ma kienu jitilqu minn Malta. Daw qabel ma jitilqu normalment kienu jagħmlu rapport dwar l-esperjenza tagħhom. Kważi kollha qalu l-istess ħaġa. Ismawha, f'sintesi, ebda tortura, ebda teddid, ebda ħabs mhu ħajjikkontrolla l-Maltin fid-dar. Di kwitbuha kważi l-inkwiżituri kollha. Hija ħasra li minflok letteratura ta' ċertu kalibru għandna ħafna da bil-Malti. Biex jieħu idea wieħed biżżejjed jifli il-medda kreattiva tad-diskors li nsibu mniżżel fid-dokumenti tal-Inkwiżizzjoni. L-immaġinazzjoni tal-Maltin fejn jidħol id-da kien tassew fertili. Ħasra li l-biċċa l-kbira ta' dan id-da sfortunatament ġie reġistrat bit-Taljan qalbuh traduċewh ma ħallewx bil-Malti, imma ironikament xi ftit ħallewhom. Kieku ħallew id-da kollu li hemm fil-dokumenti tal-Inkwiżizzjoni kien ikonna kompendju enċiklopedija sħiħa u mlewna ta' da bl-isem Malti. Enċiklopedija hemm sħiħa. Francesco Pace mir-Rabat Għawdex fl-1790 fi żmien l-Inkwiżitur Gallarati Scotti għeddet ħanipprova nagħti xi ftit eżempji li huma ta' quddiem in-nies. Mela dan l-Awċi għeddet li jiddesagra ġbija ta' Sant'Antnin bil-kliem ruħ il-minawl int ma tridx tismani naqtalek rasek u nixħtek barra. Kien hemm issejjaħ mill-Inkwiżitur għax instema' jkasbar lil Alla nnifsu. Hekk pereżempju l-Awċi Giuseppe Pisano fejn hu Godwin hawn kontu dilettanti mhux ħażin Godwin hawn għax kollha Awċi hawn.
L-awċi Giuseppe Pisano sewwa instama jgħid hekk. Noqtlu jew naqtalu għonqu. Għal-Alla ta' qed jgħid. Tal-biża'. Il-Kongregazzjoni tas-Sant'Offizzju mill-ġabra qasira tas-sentenzi lill-Inkwiżitur Acquaviva d'Aragona kienet jibgħat fl-1692 ikkonkludiet li d-dawwa l-iktar dawwa komuni fost il-Maltin kienet jaħraq dinek. Dinek hija id-din tiegħek, il-kelma din tfisser reliġjoni jew fidi. Ġifieri bażikament l-iktar dawwa komuni fil-Malti kienet tkun nirra ir-reliġjon tiegħek tinħaraq. Dik kienet l-iktar dawwa komuni fil-Malti. Issa, illum din interessanti għaliex fid-da tagħna tal-Maltin tal-lum nużaw il-kelma ħaq. Jiena it-teorija tiegħi hija li hija residu tal-espressjoni jaħraq dinek. Dik jien fl-opinjoni tiegħi ma kienx ħaq oriġinalment, għax il-ħadd kelma ħaq kulħadd jaf li tfisser ġustizzja. Jien fl-opinjoni tiegħi skont it-teorija tiegħi hija korruzzjoni tal-kelma jaħraq. Dik l-inkwiżituri kitbuha di fil-fatt xi kultant kienu jittraduċuha bit-Taljan ukoll. Sija abbruċjata la tua fede. Normalment hekk kienu jittraduċuha bit-Taljan, jaħraq dinek. Bekk il-parti l-kbira tal-każi il-midaj kien jisket it-twemmin tal-persuna l-oħra biex jixtieq il-ħruq, jiġifieri l-irda kompleta, jekk ittibat il xi ħadd jinħaraq, tkun qed tixtieq il-irda kompleta ta' Alla, tal-Qaddisin u tal-Fidi Kattolika. Nagħti xi ftit eżempji ta' quddiem in-nies. Jaħraq min rabba lil Kristu fis-sema. Jaħraq ruħ min għamel l-Apostli. Jaħraq ruħ l-Anġlu li talab għalik biex sirt. Dadda kollu huwa miktub fil-dokumenti tal-Inkwiżizzjoni bil-Malti. Kont nippreferi kien hawn letteratura milli da. Xi drabi għax intom qed titbismu, xi drabi da kien bir-rima. Ir-rimat. Antikom eżempju ta' da bir-rima, issa qed tikteb poeżija ġifieri. Din irreġistrata fil-dokumenti tal-Inkwiżizzjoni 1741. Fuq naħa hemm il-verżjoni kif inhi imniżla, kelma b'kelma, u mbagħad hemm l-istess dawwa bil-Malti kontemporanju. Tajjeb, bil-Malti kontemporanju. Taħraq id-din ta' dawk il-qaddisin li għamluk, li jmexxuk. Taħraq id-din ta' dak Alla li ħalqek, li jaqdek u li għamlek. Bir-rima. Kienx kien l-inkwiżituri kollha kif qedtilkom ammettew li l-battalja kontra d-da kienet battalja mitlufa. Għax ebda kif qedtilkom ammonizzjoni, ebda teddid, ebda ħabs u ebda tertura ma setgħu irażnu id-da tal-Maltin. Proċessi oħra kienu jirrigwardaw, ninsaw daqsxejn id-da. Proċessi oħrajn kienu jirrigwardaw każijiet ta' inkanteżmi jew ta' sħarijiet. Meta l-konsultur tal-Inkwiżizzjoni ta' Malta, Sebastiano Sallel, niżżel il-kummenti tiegħu fuq is-superstizzjonijiet tal-Maltin f'nofs is-seklu 17, sewwa sew fl-1651, kiteb li l-proċessi tal-Inkwiżizzjoni kontra sħarijiet li xterdu speċjalment mill-Maltin, mill-prostituti, misħaħar, bil-kemm qatt setgħu jitwemnu. L-siera kienu jiġġerrew ma' kullum kien u jitkellmu ma' kulħadd. Minkejja li ħafna mill-Maltin kienu illitterati, setgħu jikkomunikaw faċilment ma' dawn l-iskjavi Mori,
speċjalment jekk ikunu ġejjin mill-Magreb, mill-Afrika ta' fuq, ħafna mill-iskjavi li kienu f'Malta kienu jitkellmu bl-Arbi u l-Maltin kienu jifhmuhom. U l-iskjavi jifhmu lill-Maltin. Din kienet evidenti. Fl-1600 it-terzjarja karmelitana Ventura Busuttil miż-Żejtun, anzi skużawni, miż-Żejtun, marret ant is-Saħħara Betta Koleiro li kienet maduda bħala Saħħara biex teħles lil ħwa Għażeb Andrea mill-lajn ħażina. Betta provat tfejqu b'diversi talbiet u misturi maġiċi. Fost ħwejjeġ oħra irreċitat din it-talba moreska. O melħ bumilaħ, jilaqek ix-xemx u jnixfek ir-riħ, tiġimek ix-xibeb u tabbih id-dwieb. Hija kważi poetika, Bil-Malti. M'għandix iċ-ċans ma noqgħod nispjega kull kelma x'inkella ma naslux. Fl-1652 fi żmien l-Inkwiżitur Visconti, Lorenza Fatredina, kun jom li madux jeżisti mill-belt, ta' deskrizzjoni dettaljata tar riti maġiċi li kienet twetta sitta. Il-korteġjana magħrufa Serafina Daniela. Fost ħwejjeġ oħra fix-xhieda tagħha jidher test ta' talba li Serafina allegatament irreċtat bl-Arabiko. Innotaw x'kitbu bl-Arabiko. L-Arabiko il-Malti jifisseraw biex mela din għamlet dan l-inkantezmu kitbet talba maġika biex tisseduċi il-maħbub tagħha. Din it-talba teknikament jgħidula talba tar-riqi. Kiteb fuqhom Kassar Policino daw. Hija talba twila jisimha Jannar, m'għandix iċ-ċans hawnhekk nurijilkom, imma hija waħda mill-itwal siltiet bil-Malti, twila kważi pejġ sħiħa. Li għalina hija xi ħaġa hija trovatura kbira li jkollok paġna sħiħa bil-Malti. Ħasra li għadha ma ġietx iddeċifrata kollha kemm hi. Jiena qrajta u ħanammetti magħkom kelli diffikultà kbira biex niddeċifra. Irnexxieli naraf xi kliem imma ma nexxilix narafha kollha. Għalhekk ma ġibtix hawnhekk. Fl-1739 wara li telaqa il-maħbuħ tagħha, waħda mara fittxet l-għajnuna tal-sira Musulmana. Bħala rimedju din qaltilha biex tirrepeti żewġ orazzjonijiet tal-biet bil-Malti. Il-Maltija meta deret quddiem l-Inkwiżitur qalet li nsiet waħda minnhom iżda rnexxiela tiftakar l-oħra li kienet tgħid xi ħaġa hekk. Xebbejtek bl-10 jien rajtek, inti nar u jiena taffejtek. Erġajna bil-rima. Inkantezmu partikolari kien irreċitat kontra l-mart tal-għajnejn. Minant magħruf fl-irħula bħala il-qarnita. Il-qarnita kienet hija marda tal-għajnejn. Hekk kienet l-orazzjoni ta' ċerta Marija Aġus, magħrufa bħala ta' Suffejra minn Ħattart fl-1788. Din irnexxieli kważi niddeċifra kollha. Din it-talba ta' din Marija Aġus. U nista' naqrajilkom. Nerġa' ngħid il-verżjoni kif inhi miktuba fil-dokumenti tal-Inkwiżitur u l-verżjoni bil-Malti kontemporanju. Salib indew, Santu Luqa San Mattew, għandi għajnejja tuġani, mur f'dak il-ġnien imxejtu b'riġlejja, saqqejtu bid-dmuħ ta' għajnejja. Erġajna bir-rima. Aqta bużbieża ħelwa u imsaħ bija għajnejk. U mur f'xatt il-baħar, issib il-qarnit jistaħam. Aħfen 7 ħafniet ma' 7 mewġiet. Aħsel għajnejk biex isiru bħal wardiet. Santa Marija Margherita tneħħi l-ħabar mill-qarnita. Ħafna minnu tifmuh. Dan huwa 1788. Ftit differenti mill-Malti tal-lum. Jekk tinnotaw. Orsa, okej, hemm xi żewġ kelmiet li emmulaw li forsi huma diffiċli, imma mill-qbija naħseb li tiftijem. Issa, ħanitkellem ħanaqleb is-suġġett
fuq l-Inkwiżizzjoni qed biżżejjed, imma jiena kont ktibt paper sħiħa fuq da suġġett, min ikun interessat fuq daw is-siltiet u daw il-poeżiji u dadda kollu bil-Malti fil-proċessi tal-Inkwiżitur. Issa, qudies, prietki u talim tad-dottrina bil-Malti. Issa ħanejdilkom għaliex hemm punt interrogattiv wara l-kelma qudies. Il-poplu Malti, tneħħi xi ftit eċċezzjonijiet, kien jefhem biss kif edna bil-lingwa materna. Għalhekk il-kleru ma kellux triq oħra li jkellmu, jikkatekizzah u jippritkalu bl-ilsien Malti. Ma kellux triq oħra x'ħlef Malta ma kienx jaf. Fl-1566, fil-bidu sena wara l-assedju dan, l-Ispanjol Francisco Núñez insista li l-qudies f'Malta barra milli bil-Latin u bit-Taljan kien jingħad ukoll bil-Malti. Imbagħad fl-1624 l-Inkwiżitur Carlo Bovio kiteb hekk fid-djarju tiegħu: hawn ħafna Ġiżwiti, Kapuċċini u Dominikani Maltin li huma mdorrijin jippritkaw bil-Malti. Hawn jippritkaw mal-gżira kollha kemm hi b'din il-lingwa ta' xeħta qarbija. Qal tajjeb l-Inkwiżitur, lingwa ta' xeħta qarbija. Fil-Knisja ta' San Ġwan biss ma jipritkawx bil-Malti qal. U kienet jirreferi għal katedral. Fil-Knisja ta' San Ġwan biss qal ma jipritkawx bil-Malti. Ovvjament hemm kienu jippritkaw bit-Taljan. Jew forsi bil-Latin. Għalhekk dawn il-predikaturi huma tajbin biex jippritkaw fl-Afrika u fil-Vant lilhom jifhmuhom għalkemm il-Malti huwa qarbi mħassar. Hekk jgħid l-Inkwiżitur, qarbi mħassar. Fil-fatt l-awtoritajiet ekklesjastiċi, il-fatt li il-predikaturi Maltin u reliġjużi Maltin kienu jitkellmu bil-Malti, xi kultant kienu jibgħatuhom bħala missjonarji fl-Afrika ta' fuq għax jgħidu dawk jiftehmu. Din interessanti. Kien għalhekk li fl-1637 twaqfet l-iskola tal-Arbi. F'Malta kienet fil-żmien l-ordni dan ukoll, twaqfet l-iskola tal-Arbi mis-Sakra Kongregazzjoni di Propaganda Fide, li kienet ovvjament tmexxi l-Inkwiżizzjoni, b'rakkomandazzjoni tal-Inkwiżitur Fabio Chigi li aktar tard kien sar Papa. Din l-inizjattiva inqalet tajjeb mill-Knisja Rumana billi f'Malta fejn jitkellmu lingwa semitika kienet titqies bħala post ideali għall-edukazzjoni tal-missjonarji. Ġifieri mhux biss kienu jgħidu okej, il-Maltin jiftehmu bejn wieħed u ieħor imma kull mill-frakka. Lemma ħaniftħu skola tal-Arbi ħalli inrawmu il-qassisin Maltin, il-missjonarji Maltin bl-Arbi ħalli nistgħu nibatuhom fl-Afrika ta' fuq. L-ewwel direttur u lettur ta' din l-iskola kien Dun Francisca Zoppardi li baqa' jgħallem fiha sakemm miet fl-1643. Il-kartografu Franċiż Albert de Rochefort fl-1663 kiteb hekk fid-djarju tiegħu: hawnhekk, ġifri hawn Malta, jitkellmu biss bl-Arbi qal, jitkellmu biss bl-Arbi għalih kien Arbi. Il-lingwa l-intużat fl-omelija li smajna fil-Knisja Episkopali, ġifieri fil-Katedral tal-Imdina. Ġa dan qed jgħid li daħal il-Katedral tal-Imdina u sema il-qudies bil-Malti qal. Issa ħanidilkom għaliex qed nagħmel question mark. Umbagħad aktar tard Giovanni Battista Pacicelli, kanonku u storiku Ruman, fi ktieb li kien ippubblika f'Napli, irrimarka li l-parti l-kbira tal-qudies fil-knejjes tal-Imdina kien jingħad bil-Malti li huwa lingwa Arabika qal. Huwa juża termi għax hu bit-Taljan, lingwa Arabika qal. Issa, Pacicelli kien żar Malta s-sena ta' qabel u ħallina din it-testimonjanza. Barrani ieħor, darba Ġermaniż, Lambert Corfi, imqanqal mill-kurżità, imbagħad attenda għal qudies bil-Malti fil-Knisja ta' Sant'Urrokku fil-Belt Valletta. Issa, għaliex il-question mark?
daw l-asserzjonijiet fuq il-qudies bil-Malti lili ma tantx jinżluli. Għalija ma tantx huma attendibbli. Għax diffiċli temmen li kien hemm verżjoni Maltija tal-Quddiesa Tridentina. Semmejt il-Konċilju ta' Trentu li kien ovvjament kien fassal ir-rit tal-Quddiesa skont il-rit il-ġodda tal-Konċilju ta' Trentu. Ħadd għadu ma sab il-Quddiesa verżjoni tal-Quddiesa Tridentina bil-Malti. Il-Quddiesa Tridentina ġifieri Tridentina ġej minn Trentu sewwa. Li kienet esklusivament bil-Latin. Il-Quddiesa tal-Konċilju ta' Trentu bir-Latin kienet. Ġifieri kif daw qalu li marru jisimgħu l-Quddiesa semgħu bil-Malti jien ma tantx inniżella biex ngħidilkom issew. Aktarx li l-kommentaturi kienu qed jirreferu għall-omelija. Il-teorija tiegħi hija li mhux il-Quddies semgħu bil-Malti, l-omelija kienet bil-Malti li ħaġa oħra. L-omelija bil-fors kellhom jagħmluha bil-Malti għax ma jifhmu xejn kellha l-Maltin. Imma jien konvint li l-Quddies bil-Latin kien isir bil-kanoni tal-Konċilju ta' Trentu. Ġifieri ma kinux qed jirreferu għar-rit liturġiku nnifsu, jien ngħid għall-omelija kienu qed jirreferu. Fi żmien l-isqof Gaspare Gori Mancini saret traduzzjoni bil-Malti tal-katekiżmu, issa nitkellmu daqsxejn fuq il-katekiżmu tal-Kardinal Bellarmino bil-ħsieb li tkun stampata. Iżda l-pjan sfaxxa fix-xejn mal-mewt tal-istess isqof. Tradizzjoni oħra tal-istess katekiżmu intbagħtet Ruma għall-approvazzjoni tal-Inkwiżitur Gualtieri fl-1743. Dawn iż-żewġ ċolijiet imma sfortunatament sissa għadhom ma nstabux. Nafu bihom jaħassra kieku ħadd isibhom katekiżmu bil-Malti. Traduzzjoni ta' Bellarmino. Bellarmino b'nitem interessanti għax dak kien li proċessa lil Galileo. Bellarmino kien dak li proċessa lil Galileo fil-proċess famuż tiegħu. Fl-1724 kienet inaugurata l-ewwel sodalità tad-dottrina f'Malta, dik ta' San Pawl Nawfragu l-Belt hawn isfel, b'dikriet tal-isqof Gori Mancini. It-talim tad-dottrina kien isir bil-Malti. It-talim tad-dottrina kien isir bil-Malti u xi kultant anke bit-Taljan. Aġus de Soldanis fid-della lingwa punika li semmejnieh l-ewwel sostna li kien jaf ħafna saċerdoti li saħansitra kienu jiktbu l-prietki tagħhom bil-Malti, kienu jiktbuhom u jippreparawhom u jiktbuhom bil-Malti. Tajjeb, issa, inkomplu. Sekonda ftit, okay. L-istoriku tal-Ordni ta' San Ġwan semmejnieh l-ewwel Giacomo Bosio, dan il-ktieb tiegħu min jaf midħla tal-istorja huwa ktieb kanoniku sewwa, jgħid li waqt it-tqejjid tal-ewwel ġebla tal-Belt Valletta fl-1566, 1566 sena wara l-assedju, xi Maltin anzjani instemgħu jgħidu u jpoġġi dis-sentenza bil-Malti. Dan Bosio. Erġajna kif inni miktuba oriġinalment u kif inni miktuba bil-Malti tal-lum. Jiġi żmien li fil-Wardija qed jirreferi għall-Olja Xiberras li qegħdin fuqha bħalissa aħna din fuq l-Olja Xiberras, jiġi żmien li fil-Wardija l-Olja Xiberras kull xiber raba jiswa uqija. Di qiegħda fil-Bosio. Issa. Fl-1575 il-Franċiskan Franċis Teve, André Teve, ritrat tiegħu hawn, fil-ktieb tiegħu Cosmographie Universelle, ippubblikat f'Pariġi, iddeskriva l-Malti bħala lingwa moreska erġajna. Il-ftit kelmiet li jagħti bil-Malti, da jagħti ftit kelmiet ukoll bil-Malti, da Teve. Huma possibilment l-eqdem li qatt ġew stampati. Sawa? Ġifieri l-iktar kliem bil-Malti stampat qadim probabbilment qegħdin fil-ktieb ta' Teve. Nerġa' ngħid id-data 1575. Ta' Bosio aktar tard. L-ewwel lingwista serju li takas il-Malti kien il-Ġermaniż Hieronymus Magizer. Dan kiteb lista ta' kliem bil-Malti l-ewwel fil-ktieb Thesaurus Polyglottus
tal-1603 u mbagħad fil-famuż Propionaculum Europe 1606 dan Meġeżer kien żar Malta imma xorta spiċċa jħawwat fuq il-nisel tal-Malti. Imma almenu l-importanza ta' Meġeżer hija li tagħna qisu glossarju żgħir ta' kliem bil-Malti fil-bidu tas-seklu 17. Fi żmien il-Kavallieri deru l-ewwel dizzjonarji u grammatiki tal-Malti. Fi żmien l-ordni deru daw, l-ewwel grammatika fi żmien l-ordni, l-ewwel dizzjonarju tal-Malti fi żmien l-ordni. Ħafna minnhom baqgħu manuskritti, jiġifieri qatt ma ġew pubblikati. U sfortunatament intilfu. Kieku xi ħadd isibhom daw minjera. Pereżempju nafu li Ignazio Saverio Mifsud fil-Biblioteka Maltese isemmi grammatika Maltija b'dizzjonarju Malti, Taljan, Franċiż, trilingwi, dizzjonarju trilingwi, Malti, Franċiż, Taljan, tal-kommendatur Fra Francesco Bardon. Dan mitluf, ma nafux fejnu. Dan ix-xogħol ħadd ma jafsar minnu u l-istess m'għandna ebda traċċa tal-grammatiki imsemmija minn Aġus de Soldanis ukoll li nkitbu minn Monsinjur Fra Domenico Xiberras u l-Kavallier tal-Ordni de Turon. Da kavallier Franċiż. Kiteb grammatika tal-Malti dan. Semmejtilkom kemm kienu Franċiżi li kienu fuq il-Malti. Rġajna mitlufin. Għaldaqstant ma nistgħux inkunu nafu biċ-ċert li ma kien l-ewwel dizzjonarju tal-Malti li qatt kien hawn. L-ewwel wieħed li wasal għandna imma mela daw li semmejt mitlufin. L-ewwel dizzjonarju li wasal li nafu bih u nistgħu nikkonsultawh sewwa xi qed f'idejna huwa il-dizzjonarju tal-Franċiż ieħor innotaw daw kienu Franċiżi li kitbu dizzjonarju grammatika tal-Malti tal-Franċiż Tezan li skont il-professur Cassola, il-ktieb ħarġu Cassola kif tafu, kien François de Villon Tezancourt madwar is-sena 1640. Dan id-dizzjonarju aktarx qatt ma ġie stampat fi żmienu u l-manuskritt oriġinali s'issa għadu ma nstabx l-oriġinal. Fil-bidu tiegħu hemm xi noti dwar il-grammatika Maltija filwaqt li fl-aħħar hemm ukoll istruzzjonijiet għas-soldati Maltin bil-Malti. Kull ma għandna f'idejna hija kopja tiegħu. Terġa' ġifieri aħna mhux it-teżan għandna. Fil-fatt Cassola jgħidu li huwa l-pseudo-teżan, għax mhux l-oriġinali għandna, kopja tiegħu. Fil-bidu sewwa. Il-ktieb li ħareġ Cassola kien jismu Regole per la lingua maltese u hemm xi kampjun sewwa fil-fatt għażilt in-numri bil-Malti. Sewwa innotaw li l-alfabett huwa mħallat bej ittri Latini u ittri Arab. Taraw ittri Latini u ittri Arab juża żewġ tipi tal-alfabett. Sewwa. L-ewwel grammatika sistematika tal-Malti kienet dik tal-kanonku Awċi ieħor semmejni kemm il-darba llum Aġus de Soldanis li kien jisimha della lingua punika, preżentamente użata dai Maltesi. Dan ix-xogħol importanti kien ippubblikat Ruma fl-1750. Aġus de Soldanis ikkompila wkoll dizzjonarju tal-Malti bl-isem Damma tal-Kliem Kartaġiniż imxerret fil-fom tal-Maltin u l-Awċin f'4 volumi bejn l-1755 u l-1759 li ma kinux stampati fi żmienu. Id-dizzjonarju ta' de Soldanis qed naraw hawnhekk dik artist impression, mhux ritratt autentiku. Hemmhekk qed naraw il-della lingua punika, sewwa, imma rigward id-damma ġifieri d-dizzjonarju sa fl-aħħar rad dawl ftit snin ilu fl-2016. Ftit ilu ġie ppubblikat. Għal ħafna żmien kien manuskritt biss, tista' tikkonsultah il-biblioteka u fuq. Sewwa, ħasra imma li de Soldanis baqa' jrewwaħ it-teorija li għedna l-ewwel it-teorija punik tan-nisel puniku tal-Malti. Dizzjonarju Malti Taljan
ieħor mhux stampat, anke dan mhux stampat, der għal ħabta tal-1765 u dan kien inkiteb minn Patri Pelagju, ismu propju kien Bartolomeo Mifsud, li kien imma msejjes bbażat fuq Teżan. Jikkopja ħafna minn Teżan. Fl-aħħar nett irridu nżidu li fl-1752 Verona deret l-ewwel ktieb stampat bil-Malti. Dan naħseb għandna ntuħ daqsxejn importanza. Li ma kien l-ewwel ktieb bil-Malti li qatt ġie stampat. Li ma kien l-ewwel ktieb bil-Malti li qatt ġie stampat. Dan kien it-talim nisrani sewwa ta' Francesco Vizzino. Hemmhekk għandkom stampa tal-qoxra tiegħu u mbagħad in-naħa l-oħra hemm xejdu li hawn silta mill-ktieb. Dan kien ibbażat fuq dak li qedtilkom l-ewwel id-dottrina ta' Bellarmino li semmejna l-ewwel. Fil-fatt il-ktieb der parallel text, ġifieri der parti bil-Malti u kolonna bil-Malti u kolonna bit-Taljan, parallel text. X'inhu l-interessanti f'dal-ktieb ta' Vizzino? Nerġa' ngħidilkom dan huwa l-ewwel ktieb li qatt ġie stampat bil-Malti fi 1752. Li għandu interessanti huwa t-talb tad-dottrina, dan kien jintuża biex jgħallem it-tfal id-dottrina. Jekk naqralkom biċċa minnu ma naħsibx li tistgħu tarawha, isimgħuha, din hija s-Salve Reġina. Isliem għalik sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Islam għalik lilek ingħajtu, aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejdu li x'inhi di. Eżatt kif ngħidu għallum. Ġifri di il-missierna, il-Salve Reġina, il-kredu, il-islima u t-talb kollu li ngħidu illum stabbilih Francesco Vizzino fis-1752, kelma b'kelma, jekk taqrawha kelma b'kelma kif ngħidu għallum. Indot qed tintunaw, eżatt kif ngħidu għallum it-talb. Francesco Vizzino stabbilihom dawk fis-1752 ara kemm hu antik. Kemm huma antiki kemm hu antik dak it-talb. Sewwa? Issa. Di ħajkolli naqbisha għax naħseb qiegħed insomma għadfa tal-liftiħinu. Okay. Xi xogħlijiet letterarji bil-Malti fi żmien il-Kavallieri. Kif tafu l-ewwel kitba letterarja bil-Malti u l-ewwel evidenza ta' Malti miktub hija l-famuża kantilena ta' Pietro Caciaro qabel il-Kavallieri dan ovvjament għax kien bej wieħed u ieħor fl-1450. Imma mbagħad baħ kbir fejn tidħol il-letteratura, baħ kbir. Sakemm tfaċċat il-poeżija ta' Buonamico lil Grammastru Cottoner. Sewwa din inkitbet bejn l-1672 u l-1675, jiġifieri bejn il-poeżija ta' Caciaro u mbagħad il-poeżija oħra li għandna warajha ta' Buonamico hemm baħ kbir, lakuna kbira. Sewwa, min jaf forsi xi darba nsibu xi ħaġa li nkitbet bejniethom daw. Madwar is-sena 1700 inkitbet il-poeżija hija ħasra minn arħtija ta' awtur anonimu Awċi, ma nafux min kitibha. Anke din waslet għali għandna bis-saħħa ta' De Soldanis, għamel xogħol kbir De Soldanis. Nafu ħafna affarijiet bis-saħħa tiegħu. Umbagħad nafu wkoll b'Kurunella bil-Malti ta' Vizzino stess, dak li kiteb il-Katekizmu fl-1730. Sewwa. Umbagħad fl-1738 indikat hemmhekk ukoll inkitbet poeżija anonima fuq il-qtil ta' ċertu patri Grimani fil-Kunvent tad-Dominikani tal-Belt. Sewwa. Isibuha wkoll bħala kieku tafu ħuti x'ġara. Lejn nofs is-seklu 18 deret poeżija anonima oħra jisimha Fuq hekk nitħaddet Malta li titkellem dwar ir-rewwixta tal-Ilsiera tal-1749. Dawn huma ftit mill-ewwel tentattivi ta' kitbiet poetiċi bil-Malti.
fis-seklu 18 imma daw. Il-versi probabbilment il-poeżija fuq il-rewixta tal-irsiera inkitbu xi ftit wara li seħħ l-avveniment. Umbagħad De Soldanis innifsu kiteb sonett semmih sonetto punico maltese għax tabbaqa iffissat li l-Malti ġej mill-Puniku fil-1778. Sawa? Issa. Interess fil-Malti minn studjużi oħrajn. Tiskanta kif kemm kienu barranin li interessaw ruħhom fil-Malti. Dan huwa l-perjodu aħħari tal-ordni sawa. Per eżempju, fl-1615 fil-ktieb A Relation of a Journey Began in 1610 li der f'Londra, il-vjaġġatur Ingliż George Sands, it-tifel tal-Arċisqof ta' York, sostna b'mod pjuttost konfuż li l-Malti, fil-Malti hemm traċċi ta' puniku minkejja li hu il-sin moresk, ġifieri da spiċċa jagħmel sospeċi ta' kompromess. Kien hemm min jgħid li huwa Arbi u kien hemm min jgħid li puniku qal mela huwa speċi ta' taħlita ta' tnejn. Okay. Fl-1664 il-Ġeżwita Ġermaniż dan kien studjus ta' veru dan. Athanasius Kircher fil-ktib tiegħu Mundus Subterraneus irrimarka li trogloditi Maltin, trogloditi dawk li kienu jgħixu fl-Erien. F'Malta kienu jgħixu n-nies fl-Erien, fi żmien il-Kavallieri, far il-Kbir. Dak immar iżurhom, mar jara l-Maltin li jgħixu fl-Erien. Far il-Kbir. U x'qal fuq daw il-Maltin u għalhekk daw jitkellmu bl-Arbi pur. Bl-Arbi pur qal jitkellmu mingħajr taħlit la mat-Taljan u lanqas ma' xi lingwa oħra. Da ma kienx bniedem taċċajt, dak il-lingwista vera. Kien jaf x'innejt. A propositu, il-guide tiegħu kien Francesco Abela li kiteb id-deskrizzjoni da Malta. Umbagħad bejn l-1748 u l-1760 kien hemm Markis Katalan Francesc de Saint-Menat li kiteb vokabularju rudimentari u grammatika ħafifa sawa tal-Malti. Manuskritt li issibu fil-Biblioteka tal-Katalunja. Imma mbagħad ippubblikawh fl-2003, ġifieri prattikament fi żmienna. Għandi kopja tiegħu da b'xorti tajba. Dan il-Katalan ġabar vokabularju elementari, kif qedtilkom daqsxejn ta' grammatika, ftit dialogi bil-Malti, katekiżmu qasir bi ftit talb, sewwa, u fil-fatt jinkludi il-Paternoster ukoll il-missierna bil-Malti. U fl-aħħar nett ħansemmi personaġġ ieħor huwa Ġeżwita poliglotta, dan lingwista famuż fi Spanja, dan ma kienx Katalan, dan kien Kastiljan, Ġeżwita, Lorenzo Hervas, dan ikkompila trattat kosmoloġiku, enċiklopedija kiteb dan, enċiklopedija sħiħa. M'għandix ħin noqgħod nagħti id-dettalji kollha fuq din l-enċiklopedija, imma inkluda parti sostanzjali u twila fuq Malta u anke fuq l-ilsiem Malti. Probabbilment mexa ħafna fuq De Soldanis. Mill-analiżi li għamilt jien ibbaża ħafna fuq De Soldanis. Ma nistgħux ma nsemmux lill-kbir Mikiel Anton Vassalli li għex fl-aħħar perjodu tal-ordni fi żmien il-Franċiżi u fil-bidu tal-perjodu Ingliż sewwa, imma la jmiss mal-perjodu tal-ordni rridu nsemmuh. L-epoka tal-ordni għalija tagħlaq bil-kbir, bil-figura straordinarja ta' Mikiel Anton Vassalli. Xi ħud isejħu lil Vassalli missier l-ilsiem Malti. Dan l-unur f'ċertu sens jista' jitqies kontroversjali. U ħanejdilkom għaliex, għax ta' bilħaq veru kien wieħed mill-wieħed li ddedika ruħu għall-istudju sistematiku u xjentifiku tal-Malti, imma kif rajna Agius De Soldanis li għax titqablu bil-limiti kollha tiegħu u bl-iżbalji kollha li għamel f'ċerti affarijiet, kien diġà
wettaq xogħol mill-aktar fejjiedi u witta it-triq qablu, ġifieri kemm jixraqlu dan it-titlu hija debattibbli. Imma żgur li Vassalli jixraqlu it-titlu ta' missier in-nazzjon Malti. Għax kienu l-ewwel li ħolhom li nistgħu nkunu ġen salida. Madankollu l-kontribut ta' Vassalli fil-qasam tal-lingwistika lokali kien u għadu jiswa mitlu deb. Kienu wara kollox li qiegħed is-sisien tal-istudju xjentifiku tal-Malti maħlul minn kull preġudizzju. Dik kien importanti fil-lingwistika li ma tkunx preġudikat. Sewwa li tgħid is-sewwa dak li hemm quddiemek. Vassalli li kif tafu twieled ħażebbuġ kien mar jistudja l-Arbi, Ruma, biex jispeċjalizza fl-ilsna orjentali u fl-1788 kien der l-ewwel alfabet tiegħu, l-alfabeto Maltese. U mbagħad aktar tard, fl-1791, ippubblika l-ewwel grammatika tiegħu, sewwa il-famuż Milsen, sewwa naħseb hija l-ewwel grammatika serja tal-Malti, 1791 din, sewwa Ruma ippubblika. F'Ruma wkoll imbagħad ħareġ id-dizzjonarju, għax ħareġ il-grammatika u d-dizzjonarju. Id-dizzjonarju llum narfuh bħala l-leksikon, sewwa, li kien fih jinkludi 18,000 lessema, 18,000 kelma. Id-dizzjonarju ta' Kulina minn għalija tal-lum, l-iktar dizzjonarju importanti ta' żmienna fih 45,000 words. Ta' Vassalli kien fih 18,000 dak iż-żmien. Nafu li Vassalli kien ħelisa minn ħalq il-mewt, sewwa, wara li kien involut f'konġura kontra l-ordni, sewwa, imma din interessanti, ħanorbot il-każ ta' Vassalli mal-Inkwiżizzjoni li konna qed nitkellmu fuqha qabel. Interessanti l-fatt li l-Inkwiżitur Carpegna 1797 mingħajr ma semmih bismu lil Vassalli, imma nafu li qed jirreferi għalih, kiteb hekk li fost il-kospiraturi ta' din il-konġura kien hemm nies ta' livell soċjali baxx, bla importanza, bla għana, ġifieri bla flus, u bla talent. Dan għal-Vassalli qed jgħid nies bniedem skont Carpegna ta' klassi baxxa, bla flus u bla talent. Li dan l-aħħar ippubblika grammatika u dizzjonarju tal-isim Malti. L-Inkwiżitur fuq Vassalli ta' bniedem bla talent, bniedem komuni, bniedem ta' kafkaf ngħidu bil-Malti. Tiskanta Madonna. Vassalli nafu li ġilura mat truppi ta' Napoljon, iżda wara tmiem il-rvel kontra l-Franċiżi reġa' spiċċa eżiljat kif nafu, mixli bit-tradiment minħabba simpatiji pro-Franċiżi li kellu. U ritarna f'Art Welidu fl-1920 wara eżilju ta' kważi 20 sena. Sewwa nafu x'għamel imbagħad għamel ittraduċa l-4 Vanġeli għal Malti li huwa temm fl-1929. Sewwa interessanti di li mbagħad l-Ingliżi ħattruh bħala l-ewwel professur tal-Malti fl-Università. Li ovvjament aktar tard kien okkupat minn Ġuse Akolina, mill-professur Friġġieri, l-ewwel professur tal-Malti li qattallem il-Malti l-Università kien Michiel Anton Vassalli. Blajnuna ta' Hukim Frer, bis-sapport u ta' Hukim Freru. Sewwa, kiteb grammatika oħra tal-Malti, grammatika tal-lingwa Maltese, 1827, u kiteb ukoll ktieb ta' proverbi fl-1828. Fuq Vassalli, naħseb Vassalli ħaqqu mhux ktieb, mhux konferenza, mhux 4 kummenti ta' ftit minuti, imma issa. Ħanagħlaq b'din lejn it-tnissil tal-Malti Standard. Aħna llum ngħidu nitkellmu jiena qed bħalissa bliema tip ta' Malti qed inkellimkom jien bħalissa. Jien meta ngħidha lill-istudenti tiegħi
fil-kulleġġ jgħidu li mela mhux tip wieħed ta' Malti hawn, qedtilhom bis-serjetà, tip wieħed ta' Malti hawn. Le, jiena qed nkellimkom b'tip partikolari ta' Malti, anke lilkom, jiena qed nkellimkom b'dak li jgħidulu l-Malti standard. Jien mhux qed nkellimkom bil-Mosti, jien mhux qed nkellimkom bl-Arawri, jien mhux qed nkellimkom bil-Żurrieqi, jew biex Lukkajr. Hawn ħafna varjetajiet ta' Malti, jien qed inkellimkom b'Malti partikolari li jgħidulu l-Malti standard. Issa, dan il-Malti standard, min fejn ġie? Min fejn ġie l-Malti li qed inkellimkom bħalissa jien? Ġie minn x'imkien? Ġie mill-Mosta? Le. Mill-Gargow? Le. Mill-Marsaxlok? Le. Min fejn ġie? Mill-Port il-Kbir ġie. U ngħidilkom għaliex. Fi żmien l-ordni twieled il-Malti standard. U fejn twieled fiż-żona tal-Port il-Kbir. Min hemm. U issa ngħidilkom għaliex. Sewwa? Mhux diffiċli tifhem li l-qofol tal-kuntatti mal-barranin matul il-perjodu tal-kavallieri seħħ fiż-żona tal-Port il-Kbir. Ġifieri hawn qed tirreferi għal Belt Valletta, ovvjament u 3 tibliet tal-Kottonera. Għax hawn kien iċ-ċentru tal-kummerċ, iċ-ċentru tal-amministrazzjoni. Ħafna barranin kienu jiżżewġu tfajliet Maltin f'dawn l-bliet li baqgħu jgħixu Malta. Dan it-taħlit mal-barranin fiż-żona tal-port żgur sabiex il-Malti jkompli jixrob jassorbi fih kliem Sqalli u Taljan. Biex sar, ovvjament, il-Malti li nafuh bih illum. Fil-irħula ma tantx kien hemm taħlit, għaliex għax il-barranin li kienu jiġu isorġu Malta mhux ħajmorrulek il-Qrendi, mhux ħajmorrulek il-Gargow, ħajmorrulek fil-Port il-Kbir fejn kien hemm ix-xogħol. Mhux hekk, allura hemm kien hemm l-ikbar taħlit fil-lingwa ma' lilsna barranin. Jiena konvint li fl-irħula kienu baqgħu jitkellmu Malti pjuttost safi, pjuttost semitiku, għax ma tantx kien hemm taħlit. It-taħlit il-kbir sar fiż-żona tal-port għax hemm kienu jmorru l-barranin biex isibu x-xogħol fil-flotta, fil-kostruzzjoni, eċċetera, eċċetera. Dan it-taħlit żgur nerġa' ngħid biex il-Malti jkompli jassorbi kliem, aktar kliem mill-Sqalli u mit-Taljan li diġà kien beda dieħel semmejnieh l-ewwel sewwa snin qabel. Pereżempju dokument notarili tal-1557 da fil-bidu tal-ordni, 1557 fil-bidu. Insibu dit-testimonjanza ta' xi ħadd li qal li n-nies tal-Birgu da fil-bidu tal-ordni, in-nies tal-Birgu kienu diġà qed iħalltu l-Malti ma' qiegħda bit-Taljan lo vulgare italico. Ġifieri fil-Birgu, fil-bidu tal-ordni diġà il-Malti kien diġà mħallat mhux ħażin mat-Taljan. Minħabba r-rapport kontinwu mal-emigranti Taljani li kienu jiġu hawn jaħdmu. Sewwa? Pereżempju fil-1557 hemm sentenza bil-Malti. Issa nħallija franka. 1557 di miktuba. Issa nħallija franka. Diġà hemm kelma Taljana fiha franka. Sewwa 1557, ġifieri t-taħlit kien ilu ġej. Sintendi kien hemm minra dan it-taħlit bħala korruzzjoni tal-lingwa. Di għadha llum għaddejja il-Malti safi. Il-Malti safi ta' jfisser il-Malti Arbi ġifieri, il-Malti Semitku li hija ħrafa kbira. Il-Malti bil-fors kellu biex jistana u jikber kellu bil-fors jitħallat. Kieku il-Malti miet, qed ngħidilkom jien, kieku l-Malti miet, kieku ma tħallatx mal-sna oħra, kien imut għax ma kienx jibqa' validu bħala mezz ta' komunikazzjoni. Anke wassal lin-nifsu ta' kien jattakka dan it-taħlit. Kitibha ġifieri, il-Malti qed jiġi invażat b'ħafna kliem barrani, b'ħafna kliem barrani qal. Kellu idea purista tal-lingwa fassalli wkoll, Mill-banda l-oħra xedna fl-irħula tal-kampanja, in-nies tal-kampanja baqgħu relattivament insulari. Jiġifieri maqtuwejn mill-qalba tal-attività soċjali. Hawnhekk il-kuntatti mal-barranin kienu limitati, ristretti, għalhekk il-Malti f'daw in-naħat li qed insemmi baqa'
jippreserva aktar l-identità semitika tiegħu. Madankollu matul il-ħakma tal-kavallieri seħħ ċaqliq demografiku kbir. Jiġifieri moviment ta' nies minn post tal-ieħor. Ħafna nies mill-kampanja bdew jitilqu, jitfgħu il-moħriet, ħajmorru jsibu xogħol il-belt. Sawa, wara li nbliet il-Belt Valletta s'intendi, kien hemm moviment kbir mill-irħula għall-Belt Valletta. Kulħadd sejjer il-belt biex isib ix-xogħol hemm u jinsa l-għalqa. Ħafna nies tal-kampanja telqu kif edna mill-irħula biex imorru jaħdmu u joqogħdu fl-ibliet kemm fil-belt u kemm fil-kottonera, iż-żona tal-port, okej? Biżżejjed wieħed jgħid li fil-waqt li fl-1600 l-popolazzjoni ta' diż-żona kienet tlaħħaq kwart tal-popolazzjoni tal-gżira, fl-1800, eżatt meta ġew l-Ingliżi, nofs il-popolazzjoni ta' Malta kienet toqgħod fiż-żona tal-port. 50% tal-Maltin fl-1800 kienu joqogħdu fiż-żona tal-port. Mhix il-kwistjoni mhux illum, Terġgħu tgħid kien hemm ħafna nies bennejja, għaddejja, nies tas-sena, eċċetera, li kienu jitilgħu il-belt għax-xogħol u mbagħad jerġgħu lura r-raħal. Daw s'intendi kienu jitħajru, jaddottaw il-mod tad-diskors tal-belt. Għax hekk tal-belt hekk jitkellmu, mhux hekk il-puliti tal-belt. Mela jien immur lura r-raħal, rendi, gargur u nipprova nimita il-diskors tal-belt, ħanider pulit. Sewa, daw s'intendi kienu jitħajru jaddottaw il-mod tad-diskors tal-belt biex imbagħad jieħduh magħhom id-dar. Dawn il-fatturi kollha jispjegaw kif l-isem Malti għadda minn proċess ta' romanizzazzjoni, ta' latinizzazzjoni fil-bliet, fil-żona tal-port imma diġrat. Minħabba t-taħlit mal-Isqallin u mat-Taljani, eċċetera. Jiġifieri bil-mod il-mod beda jittakkar dejjem aktar mal-element romanz. B'hekk ukoll beda jissawwar dak li llum ngħidulu l-Malti standard. Jien għax Malti qed inkellimkom illum, huwa Malti li mħallat. Jien jekk min qed jirrekordjani u jagħmel analiżi ta' dak li qed, ħajsib kliem Arbi fih, kliem Sqalli, kliem Taljan, xi ftit il-kliem Ingliż ukoll li daħal tal-aħħar. Dak kollu huwa Malti. Il-pakkett kollu jgħidulu Malti. Dejma ċertu nies ma jridux jifhmuha. Il-Malti mhux l-Arbi ta' medjevali. X'inhu l-Malti? Il-pakkett kollu huwa l-Malti. Irrispettivament minn fejn ġejja l-kelma, huwa Malti. Jiena dejjem niġġieled kontra l-idea tal-purizmu, dejjem iġġieled ta' dik jien. Issa, tal-aħħar, veru tal-aħħar, dawn il-fatturi kollha jispjegaw kif l-isem Malti għadda minn proċess ta' romanizzazzjoni, ta' latinizzazzjoni jedna, ġifier beda jitdakkar aktar mill-element romanz. B'hekk ukoll beda jissawwer dak li llum ngħidulu l-Malti standard li qed inkellimkom jien bħalissa. Il-Malti li bih illum jitkellem pratikament kulħadd. B'differenza mid-djaletti li jintuża biss f'inħawi partikolari. Mela l-Malti standard li qed inkellimkom jien bħalissa evolva mill-varjetà lingwistika mitħatta fil-port. Għax hemm kien hemm it-tok tal-poter, Foucault jitkellem fuq il-poter, fejn hemm il-poter għandek kollox. Fejn hemm il-poter kollox ħajġi determinat minn hemm, inkluż anke l-lingwa. Sawa? Fil-Belt Valletta u l-Kottonera, sawa, kien hemm iċ-ċentru tal-poter, iċ-ċentru tal-politika, iċ-ċentru reliġjuż, iċ-ċentru kulturali, iċ-ċentru kummerċjali, hemm kien it-tok tal-pajjiż. Sawa, hemm kienet il-qalba ta' kull attività ekonomika u kulturali f'Malta, fl-irħula ma kien hemm xejn. U nispiċċa bil-famuża kwotazzjoni ta' Max Weinreich, dak il-lingwista ludi Russu, li meta ġie biex jiddefinixxi d-differenza arbitrarja bejn lingwa u djalett, bejn lingwa standard ġifieri u djalett għalhekk b'ton ngħidlu semi-Criterion. A language is a dialect with an army and a navy.
U għaw toqgħod perfetta lina, għaliex? Għax kliemu jotta lina pinġut ngħidu bil-Malti. Sewwa, fil-każ ta' Malta dan is-diskors figurattiv immanifesta ruħu litteralment għax lit setana u l-forzi militari tal-ordni kienu konċentrati appuntu fiż-żona tal-port. Min hemm ħareġ il-Malti li qed nitkellimkom bih bħalissa jien. Grazzi tal-attenzjoni.